L-ewwel ta' Ġunju San Ġustinu, apoloġista, laik u martri, għex bejn is-snin 100 u 165. San Ġustinu twieled f'Nablus, fis-Samarija, għand familja ta' oriġini Grieg. Sar filosfu kbir pagan li kien jammira ħafna lil Platun, imma bl-erf u t-talim kollu li kellu qatt ma ħassu sodisfatt. Darba meta kien qrib li Xandra l-Eġittu iltaqa' ma' raġel xieħ li kien Nisrani u dan taħ ħiel li r-reliġjon Nisranija setet twieġeb tajjeb għal mistoqsijiet li kien qiegħed jinkwitawh l-iżjed dwar l-eżistenza u l-ħajja. Sa dan it-tant u kien jistaġeb bil-ferħ, bil-paċi u bil-kuraġġ li l-insara kienu juru fil-martirju tagħhom. Din il-fidi ħajja tal-insara flimkien mal-istudju li kien beda jagħmel tal-iskrittura ġabu fih il-konverżjoni tiegħu u tammet meta kellu madwar 30 sena. Hekk sar l-ewwel filosfu Nisrani. Huwa għallem u ddifenda bħila kbira u b'kuraġġ qawwi ir-reliġjon Nisranija f'bosta postijiet, minn Efesu fejn kien dan bosta snin, sa Ruma fejn fetaħ skola lil dawk li attendu fiha kien jeħtieġilhom jistudjaw ir-reliġjon Nisranija, il-kitba fuq ir-reliġjon u l-apoloġiji tiegħu li tnejn minnhom huma indirizzati lill-Imperatur Antonius u lis-Senat għamluh bħala wieħed mill-aqwa difensuri tal-fidi Nisranija. Fi żmien Marku Awrelju ġie akkużat li kien Nisrani u flimkien ma' 6 qorrief oħra insara, 5 irġiel u mara, ġie imsawwat wara sofra il-martirju taqtuh ir-ras meta kellu madwar 65 sena, fis-sena 165. U San Efrem huma l-uniċi missirijiet tal-Knisja li ma kinux saċerdoti jew isfijiet jew papiet. Ġustinu għalxejn fittex is-sewwa fuq Alla fit-talim tas-setat pagani, saba biss fir-reliġjon Nisranija. Meta aktar tard ġie arrestat madwar is-sena 156 ma' 6 disċipli tiegħu mill-prefett tal-belt Rustiku, ħabib u surmas tal-Imperatur Marku Awrelju, filosfu pagan, li kellu skola ħdejn dik ta' Ġustinu u kien jgħir għalih. L-atti tal-martirju tiegħu huma ġenwini żgur u huwa dan li ġej. Arrestaw lil Qaddisin u ħaduhom quddiem Rustiku, il-prefett ta' Ruma. Imbagħad tellawlhom il-qorti u Rustiku il-prefett qal lil Ġustinu: qabel xejn, stqar li temmen fl-Allat u isma' mill-Imperatur. Ġustinu wieġeb: jekk aħna nobdu l-kmandamenti ta' Sidna Ġesu Kristu, din mhix raġuni biex niġu akkużati u arrestati. Rustiku qallu: x'talim tistqar? Ġustinu wieġeb: jiena fittixt it-talim kollu, imma ħaddant it-talim veru Nisrani, għalkemm dan it-talim ma joġobx lil minhu fl-iżball. Rustiku l-prefett qallu: dan hu it-talim li jogħġbok hija msejken. Ġustinu wieġeb: iva, għax naf li jaqbel mal-prinċipji sewwa. Rustiku l-prefett qallu: u liema huma dawn il-prinċipji? Ġustinu wieġeb: li aħna nqimu lill-Alla tal-insara u ngħidu li hu waħdu ħalaq u sawwar fil-bidu il-ħlejjaq kollha, dawk li jidhru u dawk li ma jidhrux. Inqimu lil Sidna Ġesu Kristu bin Alla li l-profeti ħabbru li kellu jiġi biex ixandar is-salvazzjoni u jkun l-imgħallem ta' disċipli magħżula. Jien m'iniex ħlief bniedem u ftit wisq nista' ngħid fuq dan Alla bla qis, imma newmen fil-qawwa tal-profeti li ħabbru minn qabel li dan hu l-iben ta' Alla kif diġà qedtlek. Naf li l-profeti kienu imnebħa mis-sema dwar il-miġja tiegħu fost il-bnedmin. Rustiku qallu: jiġifieri mela int Nisrani? Ġustinu wieġeb: iva, Nisrani. Il-prefett qal lil Ġustinu: ismani, int li minn għalik għaref u taħseb li dan it-talim huwa vera,
Jekk natik is-swat u naqtalek rasek, int perswas li titla s-sema? Ġustinu wieġeb: jekk imbagħad dan li qiegħed tgħid nittama li hu jilqani għandu, għax naf li Alla sar fl-aħħar ta' żmien jibqa' jerfa' din il-grazzja għal dawk kollha li jkunu għexu sewwa. Rustiku l-prefett qallu: mela int tistenna li se titla s-sema biex tieħu xi premju li jixraqlek? Ġustinu wieġeb: mhux nistenna, imma naf sewwa u jiena żgur ħafna minn dan. Rustiku l-prefett qallu: ara, niġu għall-kwistjoni tagħna għax jeħtieġ naqtawha u m'għandniex żmien x'nitilfu. Taqblu li toffru flimkien is-sagrifiċċju lill-Allat? Ġustinu wieġeb: minnu moħħu floku mhuwiex se jħalli it-tieba u jaqa' fil-ħażen. Rustiku l-prefett qallu: jekk ma tagħmlux skont l-ordni tiġu maħqura bla ħnina ta' xejn. Ġustinu wieġeb: din hi x-xewqa tagħna li nbagħtu għall-imħabba ta' Sidna Ġesu Kristu u hekk insalvaw għax il-mewt bħal din issaħħaħna bil-fiduċja meta nidhru għal ħaqq aktar tal-biża' li Sidna s-Salvatur qatt jagħmel minn kulħadd. Il-martri l-oħrajn qablu miegħu u qalu: għamel li trid għax aħna nsara ma nofrux sagrifiċċji lill-idoli. Rustiku il-prefett xandar is-sentenza u qal: dawn li ma jridux jissakrifikaw lill-Allat u jobdu l-ordni tal-imperatur jittieħdu minn hawn u jingħataw is-swat u mbagħad jieħdu l-pina tal-mewt skont il-liġijiet tagħna. Il-qaddisin martri taw glorja lill-Alla u mbagħad ħaduhom fil-post tas-soltu u qatawlhom rashom u hekk mietu martri biex jistqarru lis-Salvatur. Jekk int trid li tgawdi l-vera għena, għandek tħossok kuntent fis-sofferenzi u l-provi li tkun qed iġġarrab u jweġġawlek qalbek. Imma jekk inti tpoġġi t-tama tiegħek fil-pjaċiri tas-sensi, dawk ikunu mumenti ta' ferħ superfiċjali. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. U Alla, int oġbok lil martri San Ġustinu jilqalbluha tas-salib u b'mod tal-għaġeb urejtu l-qlieħ kbir li hemm filli narfu lil Ġesu Kristu bit-talb tiegħu qatina li nbedu minna kull talim qarrieq ħalli nitwettqu dejjem iżjed fil-fidi. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen. Mm-hmm.